L-emendi b'saħħithom fil-liġi tal-IVF jgħinu biex aktar persuni jsiru ġenituri għal dan il-professur Mark Brincat, ġinekologu ta' esperjenza f'kummenti ma' One News li ġew ippubblikati anke fil-gazzetta kulħadd. Kull pass li nieħdu dejjem jitfa' xibka aktar wiesa biex ngħinu iżjed koppji xi pass biex inwessaw ix-xibka. Biex dem nilħu koppji l-istessa għandna nistax nilħuhom. Il-professur ta' esperjenza għal dan fil-ġimgħa li rat il-bidu ta' dibattitu parlamentari dwar emendi li se jwasslu biex aktar persuni ikollhom iċ-ċans li jsiru ġenituri. Barra minn hekk se tiġi estiża l-età tal-eġibilta u żieda ta' ċikli minn ħlas. Dawn l-emendi se jwasslu biex it-tobba u l-ispeċjalisti jagħmlu użu mill-aħħar teknoloġija medika bilan li jiġu evitati stejjer taqsim il-qalb. Aħna wieħed qed nitkellmu fis-sfond tal-IVF li ġiet li huwa approved mill-istat minn matar idej stess. Mhux li plisi fu jew li mor fis-settur privat. U iva aħna l-emendi kif huma allura se jsibra possibbli biex koppji li s'issa pereżempju ma jistgħux ikollhom IVF f'hawn Malta, jew ma jistgħux IVF Malta dejjem fi policies ikunu issa jistgħu jibbenefikaw minn dawn l-emendi biex ikolhom il-proċeduri meħtieġa. Fl-intervista ma' One News, il-professur Brincat żied jgħid kif b'dawn l-emendi se jkun hemm iżjed twelid ta' trabi bl-IVF. Huwa qal kif ix-xjenza tinbidel il-ħin kollu u hawnhekk faħħar il-mod li filwaqt li l-prinċipji jkunu indirizzati fil-liġijiet jitħadmu bi protokolli li jagħtu wkoll spazju lill-esperti mediċi. U ksema tifoldi iktar tilħaq koppji li huma diffiċli. Allura iktar jkollok koppji diffiċli iktar taħseb il-perċezzjoni li r-rata mhux qed timpruvja. Ir-realtà hi li qed nilħuq koppji li huma diffiċli ħafna. Għax kif qed tiddilja ma' koppji li huma relattivament straightforward, mela se jkollok rata għolja ħafna. Jekk inti qed titfa' każijiet vera diffiċli li ma kontx titfalihom qabel, tu tara li rata tibqa' l-istess. Allura iva, jiena nara li għal dak każijiet diffiċli rata timpruvja, għal każijiet li huma inqas diffiċli. Il-rata ta' improvvija iżjed.